Il-Prim Ministru Robert Abela mhux biss ma jridx iwieġeb dwar Kenneth Grech iżda wasal biex iċċensura lil Net News milli sempliċement jagħmillu domandi dwar din l-aħħar kontroversja illi daħal fiha. Dan wara illi il-Gvern inqabad illi neħħal it-tabib Kenneth Grech mill-irwol ta' koordinatur fil-qasam tas-saħħa pubblika għar-rispons lejn il-COVID-19. Transfer li seħ wara illi Grech irrakkomanda kawtela dwar il-ftuħ tal-iskejjel wara l-vaganzi tal-miliet. Bil-każi ġodda ta' COVID-19 dejjem jiżdiedu b'1995 każ ġdid u 15-il vittma fl-ewwel 12 jum tas-sena biss, Robert Abela naqas milli wieġeb għal liema raġuni it-tabib Kenneth Grech tneħħa mill-pożizzjoni tiegħu u għalfejn il-parir ta' dan il-konsulent ipprova jinżamm sigriet. Met intom joġobkom tirrapportaw dak li jiena għattilkom inkun nistgħu ġibkom. Ma għalfejn din is-segretezza kollha dwar is-saħħa ta' ulidna? Min tista' tweġibni Prim Ministru. Ta' meta fil-jum ta' qabel Net News staqsa lil Prim Ministru għaliex ma jridx jippubblika tax returns tiegħu u returns tal-VAT ta' qabel l-2017 fejn mhux tal-li ġibna risposti tiegħu tal-li kienu illi prova jibqa' tilattarax ta' Kastilja minħabba illi insab skomdu iwieġeb dwar dan. Għaliex għadek ma pubblikajtx returns tat-taxxa u l-VAT? Għaliex huma pubbliċi diġà. Imma inti tajt għal ta' wara 2017, ta' qabel 2017. Jiena qatt ma kelli problemi tat-taxxa. Jekk m'għandekx problemi ta' qabel 2017, għaliex ma tippubblikomx? Huma diġà pubbliċi. Jien qatt ma kelli kemm domt naħdem kemm taħt amministrazzjoni ta' mexjija mill-Partit Nazzjonalista. Kemm mill-2013 il-qudiem qatt ma kelli problemi ma tat-taxxa. U dwar it-transfer li ngħata l-konsulent Kenneth Grech staqsejna wkoll il-Ministru Carmelo Abela u qal li dak li qed jgħid il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern, jiġifieri li t-tabib Grech tneħħa biex imur lura fir-responsabilità oriġinali tiegħu hija xi ħaġa illi kellha ssir minkejja il-kundanna tal-esperti mediċi illi iddeskrivewha mossa ta' intimidazzjoni biex titqiegħed mażra maħal il-professjonisti mediċi. Noqgħod ma' dak li sqar il-Ministru tas-Saħħa. Manċat mhux qed jgħid is-sewwa ġifieri. Jiena nżomm mal-Ministeru tas-Saħħa. Intant, tul il-jum tal-ħadd f'attività politika laburista Robert Abela sostna li min jgħid li n-normalità tiġi mill-lum għal-għada ma jafx x'inhu jgħid. Iżda meta mistoqsi minn Net News jekk hu stess kien jaf x'inhu jgħid meta ftit qabel is-sajf tal-2020 kien qal lill-poplu li l-COVID kien xi ħaġa tal-passat huwa falla milli jwieġeb. Issuwa minnu. Ħadd ma jista' jippretendi li se nfaqqgħu subajna ngħidu l-pandemija għaddiet u niġu lura l-normalità sħiħa mill-lum għal-għada. Min jitkellem hekk ma jkunx realistiku, għas ikun jaf x'qed jgħid kważi kważi. Il-ħattet li n-normalità ma tistax tiġi mill-lum għal-għada u min jgħidek ma jaf x'inhu jgħid. Inti kont taf x'qed tgħid f'Mejju. Min tista' twieġebni Prim Ministru. L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. Se nirritornaw għal normalità sħiħa. Friday nistgħu nitkellmu 5 ta' Ġunju li verament imxejna lura din in-normalità. Francesco Catania, għal Net News.